F'dan il-perjodu, il-banda nsibuha bl-isem ta' Filarmonika Birkirkara u aktar il-qudiem bħala il-Filarmonika l-Alleanza biex imbagħad reġa' sar Filarmonika Sant'Elena. Allura, kif din il-banda llum ħadet l-isem ta' Duke of Connaught? Din hija part importanti li kulħadd għandu jisma' sew. Għax xi ħadd ieħor uża din il-ġrajja u għawwiġa kif jaqbel lilu biex min għalih jieħu vantaġġ minnha. Mela, isimgħu l-verità. Ta' min ifakkar kif il-banet f'pajjiżna twieldu mill-banet militari Ingliżi li l-Maltin kienu jammiraw f'xi parata jimmarċjaw fil-Belt Valletta. Kienu jħossuhom onorati b'xi isem irjali jew nobbli Ingliż aktar u aktar meta l-uniformijiet tagħhom kienu jixbħu dawk tal-membri tar-Reġiment Ingliżi. Fl-1903, is-soċjetà kienet qiegħda tiddiskuti uniformi ġdida għall-banda u l-pjani kienu dawk għall-uniformi militari. Id-delegazzjoni tal-banda iltaqet mad-Duka ta' Connaught, it-tifel tar-Reġina Vittoria, viżitatur frekwenti ta' gżiritna, u nfurmatu b'dan il-pjan. U wara dan ġie approvat. Huwa suġġerixxa li l-banda, jekk trid, tadotta ismu kif fil-fatt. Matul laqgħa tal-kumitat ittieħdet deċiżjoni biex jinbidel l-isem tal-banda għal Ċirkolo Sant'Elena Filarmonika Duke of Connaught, xhieda ta' li mamħabba kellha s-soċjetà lejn il-patruna, fejn kienet li bdiet f'isima dawn il-festi esterni. Fil-fatt, jekk nagħtu ħarsa lejn il-banet f'pajjiżna, niltaqgħu ma' 12 banda b'xi titru reali jew inkella ta' xi grammastru. Allura, jekk kien hemm xi membri li ma qablux mad-deċiżjoni li jinbidel l-isem tal-banda, kif jgħidu xi wħud, dawn nimmaġina setgħu joħorġu mill-gażin u forsi anki jwaqfu l-banda lihom. Taf li bħalek naħsibha jien. Imma dan m'għamluhx. Anzi, mhux tal-li m'għamluhx. Kun naf li f'dak il-perjodu kienet teżisti band oħra f'Birkirkara, il-Filarmonika La Stella, li twaqfet fl-1890. Kellhom is-sodda mifruxa melawx u setgħu jingħaqdu magħha. Eżattament. Iżda minflok ġara bil-kontra. Għal xi raġuni din il-Filarmonika La Stella waqfet teżisti fl-1904, sena wara li l-banda tagħna inbidlilha isem għal Duke of Connaught. M'għandekx għalfejn tkun xi għaref biex tinduna li dak iż-żmien kulħadd qabel mad-deċiżjoni tal-isem tal-banda. Għadek mhux konvinta jew? Mhux għax mhux konvinta, imma fl-1919 twaqfet band oħra le? X'ġar eżattament? Ara, qabel nispjegalek, tajjeb li nsemmu li fl-1913 u fl-1918 twaqfu żewġ banet oħra f'Birkirkara, il-banda l-Unjone u l-banda La Paċ, li però it-tnejn waqfu wara ftit ta' żmien. Biex tkompli tara kemm kienet xi ħaġa normali li l-isem tal-banda f'dik l-epoka ma kienx jingħata għal qaddisin. Imma ngħaddu għal kif twaqfet il-banda l-Oħrelenjana li għadna nsibu f'Birkirkara sal-lum. Lejn l-1919, il-Maltin kienu ibidlu l-Kostituzzjoni tagħhom biex jiffurmaw l-ewwel Gvern Malti. Hawnhekk jidher li seħħet qasma bejn il-membri minħabba nuqqas taqbil politiku. Mhux il-membri kollha tas-soċjetà kienu jaqblu ma' tmexxija tal-Kumitat li kien jappoġġja fl-apert partit politiku partikolari. Minn hawn nibtet l-idea f'ċertu membri li jieħdu f'idejhom it-tmexxija tal-każin. Wara li ma rnexxilhomx, spiċċaw waqfu iċ-Ċirkolo Sant'Elena. Imma ngħid jien dan kollu int kif tafu? Fatti miktuba eswed fuq l-abjad fil-minuti tas-soċjetà, mhux kliem fieraħ u tawwiġ tal-verità kif għamel ħadd ieħor dawn is-snin kollha biex aqarraq lill-poplu Karkariż.